Madwar id-dinja, in-numru ta' persuni morda bil-coronavirus issa qabeż is-740,000. Fis-Sirja irrappurtati l-ewwel vittmi, fi Spanja u fl-Italja l-imwiet komplew jiżdiedu b'mod tassew traġiku filwaqt li l-Iżvizzera waqfet il-vjaġġi bil-ferrovija lejn l-Italja. Għall-Ispanjoli b'mod partikolari din kienet ġurnata oħra sewda bil-pajjiż jibki 812 vittma. Fl-aħħar sigħat il-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte insista li din ta' bħalissa hija sfida storika l-Ewropa kollha u għalhekk jeħtieġ front komuni bħala rispons Ewropew koordinat. Conte qed jipproponi fost oħrajn li jiddaħħal mekkaniżmu jew fond komuni illi minnu jibbenefikaw il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fl-eqqel ta' din il-kriżi. Il-Prim Ministru Taljan saħaq li hemm bżonn reazzjoni b'saħħitha minn kontinent maqut biex niġġieldu x-xokk qawwi li ħadu l-ekonomiji kollha kaġun tal-coronavirus. Apparti d-daqqa ekonomika għal pajjiż ġar tagħna hija evidenti l-kriżi fis-settur tas-saħħa. Esperti issa qed isostnu li l-Italja fadililha 7 ijiem biex tilħaq il-pik ta' din il-marda. Intant fl-aħħar jiem sptarijiet Ingliżi bdew jużaw apparat ġdid minflok il-ventilators għal pazjenti li jinsabu rikoverati u qed jirkupraw mill-COVID-19. Dan l-apparat ġie żviluppat mill-kumpanija Mercedes flimkien mal-University College ta' Londra. Interessanti il-fatt li dan l-apparat inħoloq f'temp ta' ġimgħa u ingħata ċertifikazzjoni mir-regolatur tas-saħħa fir-Renju Unit. B'kuntrast ma' din l-aħbar pożittiva huma tassew inkwetanti l-aħbarijiet li ġej mill-Indja wara li kien ordinat il-lockdown totali. Dan wassal biex minn lejla l-nar eluf kbar fl-ibliet ewlenin tal-Indja spiċċaw refuġjati bla xogħol u bla saqaf fuq rashom. U minħabba li ammont kbir ta' nies qed jirritornaw fil-villaġġi rurali fejn hemm il-familji tagħhom qed ikompli jikber it-tħassib li l-virus fl-Indja jibqa' jinfirex.